Gianfrancesco Bonamico huwa magħruf għal bosta affarijiet, mhux l-inqas għal waħda mill-iktar poeżiji bikrin bil-sinna, jiġifieri Mejju ġieb il-wartu żgħar. It-tim tagħna ltaqa' mal-Professur Bernard Micallef sabiex jitgħallem aktar dwar dan il-kittieb. Gianfrancesco Bonamico huwa personaġġ verament interessanti tas-seklu 17. Kien ħabib personali tal-Gran Mastru ta' dak iż-żmien, Nicole Cottoner. Kien ukoll tabib. Għall-istudji mediċi tiegħu ivvjaġġa f'ħafna lokalitajiet fl-Ewropa u matul dawk is-snin kiteb ukoll bħal djarju tal-vjaġġi tiegħu. Kien botaniku, bniedem illi jistudja l-pjanti, il-ħxejjex u anki għamel studju miktub fuqhom. Kien poeta. Bħala poeta kiteb poeżiji ħafna minnhom tifħir lill-Gran Mastru bil-Latin, bit-Taljan, bil-Franċiż u waħda bil-Malti. Jiġifieri qed naraw bniedem ta' natura eklettika, jivvjaġġa b'mod faċli minn dixxilpina l-oħra bħalma vjaġġa b'mod ġeografiku minn lokalità l-oħra fl-Ewropa. U dan jagħmel ħafna sens ukoll fis-sensibilità barokka tal-perjodu tiegħu. Għaliex? Għax anki t-temperament barokk huwa dispożizzjoni li tiċċaqlaq lilin mill-konfini. Mejju ġie bil-wartu żgħar. Għadda l-bart, ix-xita u l-beraq. Tattit l-art bin-nwar u l-weraq. Eda r-riħ, siket il-baħar. Tar is-sħab minn wiċċ is-sema. Saf li ġbiel nibtet il-ħdura. Reġettanni kull asfura u fil-ferħ kull qalb tirtema. Ajla ferħ kien fed il-gżira li ma kienx min iwennisa, li ma kienx min iħarisa kieku tibki l-ġuħ bħal sira. Inti l-ferħu lena tagħna Cottoner dawl ta' għajnejna, tant li s-sema jħallik ħdejna, fl-akbar bart ikollna sħana. Din hija poeżija interessanti għaliex tibda billi tagħti merħba lil Mejju. Mejju hawnhekk huwa rappreżentattiv tar-rebbija bil-fjuri jgħid bil-kull asfura terġa' tanni, bil-ħdura li tagħti l-ġbiel. Dan jintrabat mal-Kalendi Maġġju, il-briju festiv li jiċċelebra l-ewwel ta' Mejju. Il-miġja mhux ta' Mejju bħala xahar, imma ta' Mejju bħala atmosfera ta' ħajja ġdida fiċ-ċikli tas-sena. Imma mal-Kalendi Maġġju, iktar tard fil-poeżija, Bonamico idaħħal il-figura tal-Gran Mastru Cottoner. U li hu interessanti huwa iċċaqli eklettiku minn ferħ b'Mejju għal ferħ enkomjastiku jiġifieri ta' tifħir bil-Gran Mastru. Bħalli kieku l-Gran Mastru huwa r-rebbija tagħna. Dan jagħmel ħafna sens meta nħarsu lejn l-istorja fi żmien Cottoner u ċ-ċaqliq ekonomika li ġab l-intrapriża kbira tiegħu fil-Cottonera. Għalhekk Cottoner jissejjaħ dawl ta' għajnejna u il-vuċi tal-poeżija hija l-aħna, il-poplu Malti. Dan juri aspetti ieħor interessanti tal-poeżija. Il-poeżija tindirizza lill-Gran Mastru imma bil-lingwa indiġena ta' poplu dak iż-żmien illitterat imma għandu l-lingwa li jitħaddet biha. U allura hija poeżija li bħalli kieku taqqat il-ġemma Maltija f'dan l-innu kemm xejn propagandistiku, kemm xejn politiku ukoll. Donnu Bonamico rrid iktar li l-poplu Malti jisma' leħnu ifaħħar lill-Gran Mastru milli l-Gran Mastru nnifsu jisma' din il-poeżija. U l-poeżija tibda b'Mejju bħalli kieku huwa wieħed minn daw in-nies dieħel fil-belt
bil-wartu żgħar, Mejju ġie bil-wartu żgħar. Anka din il-personifikazzjoni ta' Mejju hija figura estravaganti li interessanti huwa allura li fil-poeżija għandna twaħħid ta' żewġ ġeneri poetiċi. L-enkomju lill-Gran Mastru li huwa barokk u il-tifħir ta' Mejju fil-miġja tiegħu li huwa iktar popolari, huwa stil iktar popolari li fil-fatt jingħata fil-poeżija bil-vers ta' tminja li huwa il-vers tal-lana popolari. Anki hawnhekk Bonamico jidher il-poeta li m'għandux kwiet f'ġeneru wieħed, f'reġistru wieħed, fi stil wieħed. Anka f'funzjoni waħda, poeżija fl-istess waqt hija ċelebrazzjoni tar-rebbija u enkomju li l-Gran Mastru li naqdu flimkien bħalli kieku l-Gran Mastru sar ir-rebbija perpetwa tagħna. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.